Jina Anna, Maltija milli neħx Għawdex għal dal-axħar snin. L-lum dawek għalix din il-weekend din jitqasmu xi inviti mill-laħwa tal-mixja neokatakomunali għalix se titħabbar l-aħbar it-tajba. Jina din l-aħbar it-tajba l-tqajt magħha l-ewwel darba Malta xi 30 sena ilu u nista' ngħid li ħallit impatt fuq il-ħajja tiegħi. Għalix jiena bdejt niskopri l-imħabba li Ġesu Kristu għandu għalija u bil-mod il-mod bdejt niskopri iktar li l-nifsi. Iżda il-ħajja ħafna drabi tippreżentanna ħafna sfidi u kontradizzjonijiet, imma l-verità li Ġesu Kristu mhuwiex mejjed. Ġesu Kristu qam mill-mewt, huwa jinsab ħaj u jrid jagħmel lilu nnifsu preżenti fl-istorja ta' kull wieħed u waħda minna kif għamel fil-ħajja tiegħi. Għalhekk ixini l-istorja tal-ħajja tiegħek, iva Ġesu jrid jagħmel lilu nnifsu preżenti biex jrid jimlilek il-qalb tiegħek bl-imħabba tiegħu. Għalhekk qed nistidinkom għal dawn il-katekeżijiet li se jibdew nhar it-tlieta 9 ta' April f'dan is-santwarju u jkomplu il-ġimgħa 12 ta' April. Il-ħin ikun fis-7. Ħajkun hemm min juħsib it-tfal. Dawn il-laqat huma għall-adulti u anke għaż-żgħażagħ minn 13 sena l fuq. Inħeġġiġkom biex tattendu għaliex dak li aħna ninvestu fil-ħajja spiritwali tagħna żgur mhuwiex telf ta' ħin. Grazzi. Filena jlisnulek li zbaħ għanja li jinti zġed ma' żmien. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Nofru s-sagrifiċċju tal-Quddisa għal ruħ Sophie Corser. Illum huwa l-ħadd tal-ħnina divina, l-ferħ tal-Għid li ċċelebrajna 8 ilu, illum nilqgħuh partikolarment fil-maħfra, il-ħnina li Ġesu għandu għal kull wieħed u kull waħda minna, partikolarment bil-fejqan mill-pjagi illi l-irxoxt juri lid-dixxipli u anke lil Tumas, kif se naraw fil-Vanġelu tal-lum. Ħuti nagħtu bidu għal din il-Quddisa billi nistqarru li aħna midinbin, maħfurin u maħbubin minn Alla. Int salvazzjoni għal min jittama fik mulej ħniena. Inti tama għal min imut fidejk Kristu ħniena. Inti lena tal-qaddisin kollha mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna fil-ħajja ta' dejjem bil-qalb, glorja l-Alla floli ta' smewiet, paċi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba, infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqa' talb tagħna. Int li qiegħed fil-lemin tal-missier ħenna għalina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek loli Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu u Alla taħnina bla tarf matul dawn il-festi tal-Għid, intħeġġeġ il-fidi tal-poplu qaddis tiegħek
qawwih ukoll fil-grazzja li tajtu biex kulħadd jifhem bid-den kollu bliema ħasil tnaddaf, bliema spirtu tnissel mill-ġdid, bliema demm infeda, bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Il-kotra kbira ta' dawk li jemmnu kienu qalb waħda u ruħ waħda. Ħadd minnhom ma kien jgħid li l-ġid li kellu kien tiegħu, iżda kellhom kollox flimkien. Qawwa kbira l-apostli kienu jagħtu xhieda tal-qawmien tal-mulej Ġesu u kulħadd kien iġibhom ħafna. Ħadd minnhom ma kien jonqsu xejn għax kull min kellu oqsma jew djar kien ibihom u l-flus li daħal minnhom kien imur qiegħdhom f'riġrejn l-apostli. Imbagħad kien jitqassam kollox skont il-ħtieġa ta' kull wieħed. Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħaj lil Alla. Salm risponsorjali ngħidu flimkien Alleluja, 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 Alleluja. Ħajjgħidu li Iżrael għal dejjem it-tjieba tiegħu. Ħatajd dar Aron għal dejjem it-tjieba tiegħu. Ħajgħidu dawk li jibżgħu mill-mulej għal dejjem it-tjieba tiegħu ngħidu flimkien Alleluja, Alleluja, Alleluja. Il-leminija tal-mulej il fuq merfuqa. Il-leminija tal-mulej għamlet ħwejjeġ ta' ħila. M'ammutx imma nibqa' ngħix u nħabbar l-emejjel tal-mulej. Ħaqarni tassew il-mulej, iżda ma talaqnix għall-mowt, ngħidu flimkien Alleluja, Alleluja, Alleluja. Il-ġebla li warbu l-bennija saret il-ġebla tax-xewka. Bis-saħħa tal-mulej seħdan, ħaġa tal-għaġeb f'għajnejna. Dan hu l-jum li għamel il-mulej, ħanifirħu nitennew fih. Ngħidu flimkien Alleluja, Alleluja, Alleluja. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżiż, kull min jemmen li Ġesu hu l-Messija hu imwieled minn Alla u kull min iħobb lill-Missier iħobb lil min twieled minnu. Minn dan nafu li nħobbu lill-uliet Alla, meta nħobbu lil Alla u nagħmlu l-kmandamenti tiegħu. Għax din hi l-imħabba ta' Alla li nżommu l-kmandamenti tiegħu u l-kmandamenti tiegħu mhumiex tqal, għax kull min hu imwieled minn Alla jeleb lid-dinja. Din hi r-rebħa fuq id-dinja, il-fidi tagħna. Għax minnu dak li jeleb lid-dinja jekk mhux min jemmen li Ġesu hu l-iben ta' Alla. Dan huwa dak li ġie bl-ilma u d-demm, Ġesu Kristu, mhux bl-ilma biss, iżda bl-ilma u d-demm. U l-Ispirtu hu li jixhed, għax l-Ispirtu hu l-verità. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lil Alla. Tumas emmint għax rajtni jgħid il-mulej, ħen jindawk li marawx u emnu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan.
dakinhar fl-għaxija, fl-ewwel jum tal-ġimgħa, meta d-dixxipli kienu flimkien imbeżża mill-lut, il-bibien magħluqa, ġie Ġesu qatt f'nofshom u qalilhom islim għalikom. Kif qalek urihom idejh u ġenbu. Id-dixxipli ferħu meta raw lill-mulej, imbagħad Ġesu tenna jgħidilhom islim għalikom. Kif il-Missier bat lili hekk jien nibgħat lilkom. Kif qalek nefaħ fuqhom u qalilhom ħudu l-Ispiritu s-Santu, dawk li taħfrulhom dnubithom ikunu maħfura u dawk li żommu għomlhom ikunu miżmuma. Tumas, wieħed mit-tnax li jgħidulu it-tewmi, ma kienx magħhom meta ġie Ġesu. Għalhekk id-dixxipli l-oħra qalulu rajna l-mulej. Iżda qalilhom, jekk ma narax f'idejh il-marka tal-imsiemer u ma nqiegħx sebej fuq il-marka tal-imsiemer u jdi fuq ġenbu jien ma nemminx. 8 ijiem wara, id-dixxipli reġgħu kienu ġewwa u Tumas kien magħhom. Il-bibien kienu magħluqa. Imma Ġesu daħal qatt f'nofshom u qalilhom islim għalikom. Imbagħad qal lil Tumas, ġib sebek hawn u wara jdejja. Ressa idek u qiegħda fuq ġenbi. Tkunx bniedem bla fidi, iżda emmen. Wieġeb Tumas u qallu mulej tiegħi u Alla tiegħi. Qallu Ġesu, emmint għax rajtni. Ħenjin dawk li ma rawx u emnu. Hemm ħafna sinjali oħra li Ġesu għamel quddiem id-dixxipli tiegħu illi mhumiex imniżla f'dal-ktieb. Iżda dawn inkitbu sabiex intom temnu li Ġesu hu l-Messija l-Iben ta' Alla u biex bit-twemmin tagħkom ikollkom il-ħajja f'ismu. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Tmintijiem fuq lejt, it-tieni ħadd ta' lejt, niċċelebraw il-festa tal-ħniena, dak li għandu qalb ħanina, ħniena divina, għaxija ta' Alla. Ħniena li kif rajna fil-Vanġelu tal-lum tasal biex bil-pjagi ta' Ġesu 5 l-imsiemer, l-idejn, ir-riġlejn u d-daqqa tal-anza. Aħna sibna il-fejqan, tant li fil-Vanġelu illum dawk li taħfrulhom nubietom. Imbagħad għandna l-ġrajja ta' dak li huwa tewmi magħna, kien tewmi, kien jismu Tumas, tant li isek San Tumas bla fidi. X'inhi it-talba illi San Ġwanni Pawlu t-tieni rid jgħaddi lid-dinja? Tafu li Santa Faustina mill-Polonja dik li rċeviet ir-rivelazzjoni tal-ħniena divina ta' Ġesu li minn ġenbu ħerġin id-dawl ilma, id-dawl abjad u aħmar, l-ilma u l-misteru, l-Ewkaristija jew id-dem. U pjuttost x'inhi dik it-talba li aħna ngħidu? Ġesu, jiena nafda fik. Kemm jien għandi fiduċja f'Alla. Imbagħad titgħallem bil-mod, bil-ħajja. U l-esperjenza tgħallmek kemm Ġesu għandu fidi fik. Kemm Ġesu jibqa' jemmen fina x'aħna ngħidu jien nemmen f'Alla, jien nemmen f'Ġesu, jien nemmen fl-Ewkaristija, veru. U dan huwa rigal tal-Ispirtu Santu li mhux kulħadd jaċċettah. Imma veru wkoll li Ġesu ma jrid lil ħadd minna jintilef. Għalhekk il-festa tal-ħniena divina
ħammorru bil-mod għal-Vanġelu tal-lum. Jekk aħna nħossuna maħluqin minn Alla, maħbubin minnu u fuq kollox illum maħfurin. Id-dnub tagħna li jinħafer bid-demm u l-ilma li ħareġ mill-kustat ta' Kristu. Kif jibda l-Vanġelu? Ismaħħa. Dakinhar flaxija, tafu x'ġara? Marru l-ġebla sabuha mwaqqa, imbagħad ġie dak l-anġlu, imbagħad Pietru u Ġwanni marru ħdejn il-qabar, daħlu, sabu l-faxex imma lilu ma sabuhx. Mela qegħdin l-ewwel jum tal-ġimgħa, il-ħadd, l-għada tas-sibt, ix-xabatt, il-festa l-kbira tal-Għid tal-Lut. L-ewwel jum tal-ġimgħa, interessanti għax l-ewwel jum hemm il-ħolqien. U bil-qawmien Ġesu jerġa' jibni dak li kien tfarrak, partikolarment biex jagħtina il-qawmien. Jiġifieri il-mewt ma tkunx l-aħħar kelma għan-nies, l-mewt u laqqas id-dnub. Id-dixxipli kienu flimkien, nafu li kienu fl-orfa ta' fuq, iċ-ċenaklu fejn saret l-aħħar ikla, imma dit-darba il-bibien magħluqa, imbeżża minn Lut għax dak li ġara lil Ġesu issa pjuttost imiss lilhom. Il-waqt kien għadu ma wasalx. Il-bibien kienu magħluqa, interessanti li d-darbtejn. Hemm darbtejn jgħidlek 8 ijiem wara. Minn għandek il-ħadd ta' wara, Tumas ma kienx magħhom, u 8 ijiem wara. Qed jagħmel enfasi għaliex il-ħadd il-jum tal-irxoxt in-nies bdew jinġabru. Ma kienux imorru l-Knisja mill-bidu, il-Lut kienu imorru s-sinagoga il-jum tas-Sibt. Imma l-insara bdew jiltaqgħu nar ta' ħadd biex ifakru dil-biċċa kbira li qatt ma nstama bħala, il-qabar baqa' vojt u l-Kristu rawh irxoxta kiel magħhom, der, kellimhom u selmilhom kif għamel illum għal 3 darbiet il-paċi magħkom, dik it-tislima tal-irxoxt. Il-bibien kienu magħluqa, interessanti. Mela l-appuntament qed ikun il-ħadd u l-bibien magħluqa u Ġesu jidħol. Ġwanni Pawlu t-tieni, meta sar Papa, l-ewwel ħaġa li qal, forsi hawn minnkom il-kbar tiftakruh dan il-Papa kbir li ġie minn art fil-bot mill-Polonja, l-ewwel ħaġa li qal iftħu qalbkom għal Kristu. Ġesu ma jista' jisforza l-ebda bieb. Jirrispetta l-libertà tiegħek, imma m'hemm xejn li lil Ġesu jista' jeskludih. Anzi, jekk inti bnejt ħajt u għedt imma lili mhux ħajaħfir li ta' qed tagħlaq il-bieb. U kapaċi jidħol biex jaħfirlek. Imma jien dejjem bil-vizzju ta' jien ħbib ħżiena, jiena tfajta l-ħajja bla rażan, jiena min ħajġibni lura, jien mitluf. Il-mara tmur, it-tfal ukoll xi kultant isaqsuni imma jien mitluf. Għamilt bieb ħajt magħluq. U Ġesu irid jidħol. Irid jidħol hemmhekk. U ħajjgħidilna l-ewwel ħaġa li se jgħidilna, il-paċi magħkom. U din fiha 3 dimensjonijiet u nieqfu hawn dalgħodu. 3 dimensjonijiet. Paċi magħkom meta nkunu paċi magħna nfusna. Aw ħafna nies għamlu paċi mal-oħrajn u forsi paċi ma' Alla dal-lejt, imma magħhom infushom għamlu xi ħaġa, forsi għamlu 20 sen ilu u ma ħaffruwiex lilhom infushom. Jista' jkun. It-tieni waħda, id-dimensjoni tal-paċi bejnietna. Anke hawnhekk paċi mal-ħolqien għax id-dinja qiegħda tinħaraq. Iridu nagħmlu paċi mal-klima, mal-ħolqien li aħna rvinajna. Id-dinja li aħna zbilanċjajna, paċi. U il-paċi l-oħra hija l-paċi ma' Ġesu. Ħanibdew minn din tal-aħħar. Meta ma tkunx paċi ma' Ġesu, qalbek ma tkunx fil-paċi. Id-dixxipli ferħu meta raw lil mulej Anna fil-bidu qalet jien iltqajt ma' Kristu ħaj. Iwa, possibbli. Possibbli anke jekk tkun midneb. Possibbli. Tiltaqa' ma' Kristu li hu ħaj.
Aħna mhux qed infakru ġrajja, iwa li ġrat 2000 sena. Aħna llum x'għamel miegħi Ġesu, issa, illum, kemm iħobbni, kemm jaħfirli. Dan huwa Alla tagħna, dan hu Ġesu. Inti paċi ma' Ġesu. Das-santwarju l-Madonna ġib ħafna nies għall-qrar. Ħafna. Min kull rokna. U li tinżel arkubtejk quddiem Alla, forsi bl-għajnuna tal-Madonna u anke tal-Madonna ta' Pinu u tgħidlu Ġesu aħfirli u jerfek. Jiġifieri jerfek fid-dinjità. Għall-erwieħ qed nerġa' nħoss il-paċi mill-ġdid f'qalbi. It-tieni paċi hija dik li nisimgħu fl-ewwel qari l-Atti tal-Apostli. Kienu jisimgħu l-kelma imma mbagħad kienu qalb waħda jaqbżu għal xulxejn. Jirrispettaw il-xulxejn, iħobbu lil-xulxejn. Intom m'intomx tindunawx qed jiġri hemm barra. Iktar ma nitbedu minn Alla, iktar qed insiru kattivi. Il-ġlied idda karozza moħra nsuqu, rridu naħbtu għal xulxin, inqattu għal xulxin, laqdba tal-qorti, ġlied, inkwiet, nuqqas ta' rispett, ġenituri u lieti u ġenituri. Fl-iskejjel, fil-postijiet tax-xogħol, araw x'qed jiġri. Jiġifieri jien ma ngħidx il-kastik il-kbir tafu x'inhu li maħniex ngħixu suret in-nies. X'jonqsok? Forsi l-but mimli imma rrabjati għal xulxejn. Irridu nigirfu l-xulxejn, irridu nfottu lil xulxejn, irridu inqarqu u x-xemx tattija bl-arbiel. L-aħħar waħda. Għamel paċi miegħek innifsek. Forsi tgħidli imma jien kont miġġielda mommi ilha 15-il sena mejta, ma lħaqċettilha sori u din ma ħfirtiex. Jista' jkun. Jekk Alla jaħfirlek, jekk forsi ma min kont miġġielet irrispettak u ħafirlek u dik storja moddija, importanti li inti taħfer lilek innifsek. Ara x'jgħid Ġesu. Ħobb il-lajrek, ħobb il-proxmu tiegħek, imma bħalek innifsek. Tinsix tapprezza li, da mhux l-egoizmu li tapprezza lilek innifsek għax int maħbub minn Alla, Madonna ta' Pinu, f'da santwarju għażiż, fejn inti tkellem u tressaq u tqanqal tant qlub biex jirċievu l-maħfra, id-don tal-Ispirtu tiegħek. Għamel minn dan il-post ta' serħan. Fader, niġu hawnhekk insibu l-paċi, kemm inħossu x'innidħlu minn dak il-bib il-ġewwa li l-Madonna tatina dik il-paċi li aħna għandna tant għandna bżonn. Ejjew ninxteħtu f'riġlejja u kull meta żżuru dan is-santwarju ftakru, itolbu għal xulxejn biex hawnhekk minn tluħ ix-xemsa sanżula kontinwament tinstema' dik il-kelma, jiena naħfirlek, jiena naħfirlek. Il-maħfra hawnhekk tfisser il-maħfra fis-sema u l-maħfra fis-sema tfisser il-maħfra fil-qlub tagħna. Iva l-Madonna kelma waħda qaltilha il-Karmela Grima u tgħidha lilna f'din is-sena marbuta mal-qrar, mar-rikonċiljazzjoni. Ejja id-demm u l-ilma diġà natfu il-ħażen tiegħek, il-bniedem qadim tiegħek. Ejja ħatkun paċi miegħek innifsek madwarek u ma' Alla. Amen. Nqu bil-wifqa u nagħmlu l-istqarrija tal-fidi. Attenti għall-ewwel domanda iva niċħad. Tiċħduh lix-xitan. Temnu intom, issa iva nemmen, temnu intom falla l-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Temnu f'Ġesu Kristu, ibnu l-waħdini u sidna, li twilet minn Marja Verġni bata mitu difnuh qam minn bejn l-wiet qiegħed fin-naħa tal-lemin ta' Alla, iva. Temnu fl-Ispirtu Santu l-Knisja mqazza u Kattolika, ix-xirka tal-qaddisin, il-maħfra ta' dnubiet, il-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' dejjem, iva. Din il-fidi tagħna, il-fidi li aħna niftaħru li nistqarru b'Ġesu Kristu sidna li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Resqu issa lill-mulej it-talb tagħna. F'dan il-ħadd
tal-ħnina divina. Nitolbu biex il-Knisja kollha, l-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton, saċerdoti, il-konfessuri tal-qrar, ikomplu jxandru ma' kullimkien is-sabiħ tal-maħfra u l-indiema. Nitolbu. Għax aħna miġġieldin miegħek għandna dinja ta' ġlied mill-għadba l-ġew taħt l-istess saqaf, fl-istess pajjiż, jista' jkollok il-firda, fid-dinja ġlieda wara oħra, id-dinja mdawra bil-gwerer, kemm nies dal-lejl għaddew lejl ta' gwerra, lejl ta' moħqrija, impressjonanti. Kważi kważi laqqas għadna nitkellmu għaliex saret il-ħajja tagħna ta' kuljum. Kemm hu isbaħ u kemm hu għażiż li d-dinja ssib it-toroq ta' dialogu u tal-paċi. Nitolbu ismana. Tolbu għall-eżistana mejtin, l-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu jkollhom lejt tas-sema. Nitolbu. Fiskiet nagħmlu t-talba tagħna. Nitlob għal dik il-koppja miż-żewġin li qalulna nitolbu għalihom, dik l-om li tixtieq ħafna li jkollha tarbija. Dak il-missier li rċieva riżultat tqil fuq saħħtu. Dawk in-nies li ġew hawnhekk u għednihom li se nitolbu għalihom, dawk in-nies li ġew u ma qalowx il-grazzja. U nitolbu għal kull wieħed u waħda minna. Ir-resqu t-talb tagħna minn idejn Marija u bil-qalb ngħidula Qaddisa Marija. Alleluja, alleluja. Il-wieqfa nkantaw fl-imkien. Alleluja, alleluja, alleluja. It-tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla missier li jista' kollox. Il-qamu lej l-offerta tal-poplu tiegħek, tal-uliet li tweldulek mill-ġdid bil-Magħmudija biex dawk li ġeddu bl-istqarrija ta' jismek u bil-Magħmudija jiksbu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfu lubna l-fuq. Nizzuħaj l-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq tas-sew tajjeb u taġġi ta' salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek ma l-iżjed f'dal-jum fih ġie sagrifikat Kristu l-ħaruf tal-għid tagħna. U il-ħaruf tas-sew li neħħadnu bit tad-dinja. Bil-mewt tiegħu eret il-mewt tagħna, bil-qawmin tiegħu qomna l-koll għal ħajja ġdida. Għalhekk mal-anġlu l-qaddisin infaħruk u bil-qalb intennulek qaddis. Mulej Alla. Osanna fl-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek
jisiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien ser jingħataw minn rajħibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi. Reġa radd il-ħajr tal-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu il-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru li niklu dal-ħobs orbuda il-kalċi inħabbru tiegħek mulej inħabbru il-mewt tiegħek mulej sama tiġi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed l-inna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, l-isqof tagħna Anton, il-ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Sophie Corser li oġbok issejħilha għal għandek minn did-dinja. Għamel li kif bil-Magħmudija mietet fibnek u bħalibnek qed fibnek u bħalibnek tirxox tal-ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebb tiegħek, ħenna għalina l-koll nitolbuk wagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, San Giusepp, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħ kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Namlu l-qalb, intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna missierna. Aħfrinna bħalma naħfru l-nuqati iddaħħalniex fit-tiġrin. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni għatina fit-tiba il-ħnina tiegħek paċi fi żmienna. Nkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom islim tiegħi tħarix lejn dnubietna, ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem, għatija l-għaqda li inti trid fih li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi l-xulxejn. Nibqgħu bil-wifqa u ngħidu flimkien ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina.
ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu il-ħaruf talla. Dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk mistiedna għal dilikla tal-ħaruf mulej. Ejju issa fiskiet namlu r-radd il-ħaj, ir-ringrazzjament tagħna lill-Alla Ġesu fl-Ewkaristija. Ngħidu flimkien il-ġagolatorja tal-ħnina divina, fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu.
flimkien, qaddis Alla, qaddis qawwi, qaddis u immortali, ħenna għalina u għad-dinja kollha. Nitolbu għatina u Alla li tista' kollox li tqarbina li għamilna bis-sagrament tal-għid tibqa' tagħmlilna l-ġid fir-ruħ bi Kristu Sidna. Ħanejdu 3 Ave Marijiet il-Madonna, għamlin jista' joqgħod kif xtaqet propju l-Madonna f'dan is-santwarju xi ħaġa li talbit tal-Karmela Grima. U nitlob għal bżonnijiet tagħkom u dawk li rikmandaw ruħna fit-talb tagħna. Nitolbu wkoll biex il-katekeżi li tibda nhar it-3 fis-7 kif qaltilna Anna hawnhekk fis-santwarju ta' Pinu tintlaqa' issib qlub miftuħa biex jilqgħu l-kelma t'Alla. Ukoll nitolbu biex illum waqt l-adorazzjoni tal-ħnina divina li ssir f'ħafna knejjes marbuta mal-qrar, adorazzjoni u qrar, ħafna qlub l-iktar ta' dawk li huma mbeda jersqu biex iduqu is-sabiħ tal-ħnina ta' Alla. Il-mulej ma'kom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Flimkien, Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu, alleluja, alleluja, irroddu ħajr lil Alla, alleluja, alleluja.